العودة الطيبة نلقاكم على القديسة اليوم ممشية من الإسقف جوزيف غاليا كرمي. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Uti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Reġġana lura lejk u Alla Salvatur tagħna u saħħaħ irruħna bit-talim qaddis tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-randan imqaddes ikun ta' ġid talina. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsantam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem il-Mosè u qallu: Ejt lill-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael, għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. La tisirqux, la tgħidux kliem ieħor, la tqarqux b'xulxin, la taħilfux f'ismi fil-gideb, lanqas m'għandek iżżeblaħ lill-isem Alla tiegħek, jiena l-mulej. La taħqarx lil għajrek u lanqas tisirqu. Il-ħlas tal-ħaddiem mikri ma jibqax għandek sa filgħodu. La tisħex l-itrux u la tqgħidx tfixkil quddiem l-agħma, imma tibża minn Alla tiegħek, jiena l-mulej. La tawwiġġ bil-ħaqq li tagħmel, la taħsirx lil wiċċ il-fqir, lanqas ma tweġġaħ lil kbir għal wiċċu, imma tagħmel ħaq mill-proxmu tiegħek fis-sewwa. Tmurx ixxejjer qlajja fuq niesek u tqumx kontra dejjem għajrek, jiena l-mulej. La tbejġx lil ħuk f'qalbek, imma lil għajrek u ssieħ u erġa' issieħ biex ma tkunx ħati tiegħu. La titħallas bidejk u la żżommx f'qalbek awliet niesek, imma ħobb lil għajrek bħalek innifsek, jiena l-mulej. Il-kelma tal-mulej. Duħajli l-Alla. Salm responsorjali. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwal l-għajnejn. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. ħajkunu mill-qwa qudiemek li nfommi u ħsieb qalbi, mulej blata tiegħi
u fed-dej tiegħi. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Il-bulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal marraj jifred in-naċ mill-mos. In-naċi qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid il dawk ta' fuq il-lemin tiegħu, ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirthakom is-satna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont teri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu iżuruni. Imbagħad iweġbuh il-ġussi jgħidulu mulej meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik, jew bil-għaġġ u sqejnik, meta rajnik barrani u lqajnik jew għeri u libbisnik, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk. U s-sultan iweġibhom u jgħid tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk morru minn qudiemi misfutin fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xetan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont teri u ma libbistunix, kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh jgħidulu mulej meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ, jew barrani, jew għeri, jew marit, jew fil-ħabs, u aħna ma waqafniex miegħek. Iweġibhom imbagħad jgħidilhom tassew ngħidilkom dak li ma għamiltux ma' wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mattew meta jsemmi dawk li aħna nafuhom bħala l-opri tal-ħniena. Jgħid kont bil-ġuħ, bil-għaġġ, barrani, għeri, marit u fil-ħabs. U jgħid illi jistenna minna li aħna nemnu fih dixxipli tiegħu li aħna nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn għax fuq hekk inkunu iġġudikati. Il-Papa Franġisku jaqgħad flimkien il-beatitudnijiet ma' din il-ġrajja fejn Ġesu jisemmi dawn l-opri tal-ħniena. U jgħid li hemm beatitudni partikolari ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena li fil-fatt imbagħad Ġesu jispjega hawnhekk bliema mod x'jiġifieri li tħenn. U l-Papa jgħid kemm huwa importanti li aħna narfu il-miżerja ta' tant nies fil-bżonn, nisimgħu il-karba tagħhom u ma nibqgħux indifferenti quddiem il-karba tagħhom.
Għandna nagħmlu dejjem ħilitna biex nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn. Li jolqotna ħafna f'din is-silta huwa li Ġesu jsemmi affarijiet mhux li forsi xi darba f'ħajtek tiltaqa' magħhom, imma diversi affarijiet li jsemmi hu niltaqgħu magħhom. Huma ċirkustanzi fil-ħajja ta' kuljum fejn nistgħu ngħixu tassew din l-imħabba lejn l-oħrajn. U mhux hawn biss Ġesu li jsemmi huma eżempji hemm oħrajn fl-istess spiritu ta' dan il-kliem ta' Ġesu li anki niltaqgħu magħhom ċirkustanzi li Ġesu jsemmi anki f'mumenti oħra fil-ħajja tiegħu. Imma pereżempju meta aħna bliema mod aħna nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn, meta aħna ngħidu kelma ta' inkoraġġiment, nagħmlu tbissima wkoll li tagħti l-qalb il dak li jkun, meta nagħtu parir siewi, meta aħna naħfru, meta aħna anki nieħdu paċenzja kultant bil-persuni, anki l-edukazzjoni nnifisha. Dawn kollha huma mezzi kif aħna ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn. Però l-Papa jgħid kemm importanti li aħna ma niċċensurawx il-kliem ta' Ġesu u dak li jsemmi ninsew xi waħda minnhom u jitfa' anki l-attenzjoni tagħna fuq partikolarment fuq kont barrani u l-qajtuni. Ġesu jgħidha din bħalma jgħid kont barrani u ma lqajtunix. U jgħid kemm huwa importanti għalhekk li aħna jkollna f'qalbna dan ir-rispett lejn id-dinjità ta' dawk li huma barranin u speċjalment ta' dawk li huma fil-bżonn, għax kultant fil-barrani għandek ukoll l-oppri l-oħra ta' ħniena minnu bil-ġuħ, minnu bil-għaġġ, min m'għandux jilbes. Rrid insemmi ma nistgħux aħna ninsew lil dawk li kultant żmien qegħdin jħabbtu wiċċhom ma' diffikultajiet kbar fil-Baħar Mediterran u kultant jispiċċaw mejta. Il-bira stess. Iktar minn mitruħ, iktar minn mitruħ, spiċċaw mejta f'nawfraġġju fi Crotone, l-Italja, propju dawn in-nies telqu mit-Turkija dawn li qed ifittxu min jilqagħhom u li sabu l-esperjenza tagħhom hija ma lqajtunix u spiċċajna marqa. Ma jistax ikun aħna nagħlqu għajnejna għal dan il-kliem li qed jgħid Ġesu. Urridu niftakru li Ġesu hawnhekk jidentifika ruħu ma' dawk li huma fil-bżonn, ma jgħidx biss isma' araw il-min jeħtieġ l-għajnuna u għatuh l-għajnuna. Talmu milli qedtilkom u għatih l-għajnuna. Ma jaqafx hemm imma jgħid kull ma għamiltu mal-iżgħar fost dawħuti għamiltuh miegħi. Ġifieri jekk kien qed ngħin lil xi ħadd, qed ngħin qed fih hemm Ġesu. Ġifieri Ġesu jgħoddu bħala emil ta' għajnuna lih. U allura kull meta aħna ngħinu l-minnu fil-bżonn anke jekk ikun xi ħadd antipatku, jew xi ħadd maħmuġ, jew xi ħadd li jdejjaqna, jew xi ħadd li jkun se jtelfilna s-sabar. Kull meta ngħinu qed ngħinu tassew qed nagħmlu dan l-emil lil Ġesu għax Ġesu qal għamiltuh miegħi. Papa jsemmi kemm importanti li aħna it-talb tagħna lilna jgħinna biex naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn. Għaliex għax fit-talb niltaqgħu ma' Ġesu. Nisimgħu lilu nitkellmu miegħu. Ma mbagħad f'minnu fil-bżonn niltaqgħu wkoll ma' Ġesu. U t-talb veru għandu jkun dak li jwassalna li jiftħilna qalbna għal dawk li huma fil-bżonn, li jgħinna biex ma ninsewx il-dawk li huma fil-bżonn. Illa għaliex
Dal-mod li t-talb ikun tassew leħaq l-iskop tiegħu wkoll. Anke l-quddiesa meta ninġabru flimkien aħna li sbaħ talba l-quddiesa għandha tgħinna biex nintlew bl-imħabba tagħha mbagħad timbuttana din biex nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn. Jew nitolbu l-Mulej illum din il-grazzja, nitolbuh li aħna dejjem ikonna fiċ-ċentru anki l-persuna fil-bżonn biex ngħinu, biex niftħu qalbna għal min għaddej minn tbatija, għal min qed jokrob għall-għajnuna, u nitolbuh biex aħna qatt ma ngħaddu minn fejn in-nies bħarsa indifferenti, b'qalb magħluqa jew bil-passi maġġel. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għajna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina l-grazzja Mulej biex aħna ngħixu dawn l-opri tal-ħniena u niftakru li kull ma nagħmlu mal-iżgħar fost daħutna nagħmluh miegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija fil-mart tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex aħna dejjem inħarsu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li mietu fil-Baħar Mediterran, kemm dawk li mietu l-bieraħ kif ukoll anke fil-ġranet l-oħra, u nitolbu biex isibu l-għajnuna il-persuni li kollhom bżonn hemmhekk isibu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment fl-aħħar jiem, anke l-qraba tagħhom illi qegħdin isofru it-telfa tal-eżiż tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbu għal paċi fl-Ukrajna, fil-Palestina, diversi postijiet oħra fejn hemm il-ġlied jew il-vjolenza u l-mibeda, u nitolbuk Mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej din l-offerta li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għamel li bil-għajnuna tal-grazzja tiegħek hija tqaddes il-ħajja tagħna u taqlanna l-maħfra u l-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajli l-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bit-takkis ta' ġisimna. Intrażżam fina drawwiet ħżiena, terfana ruħna lejn is-sema.
tqawwi fina d-drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli, ihemmuk id-dominazzjonijiet jitreddu qudiemek is-setat, il-kor ferħana jifaħruk ismewwiet ma' serafin u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Missier ħaninit li taħkem fuq kull seta aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek u l-kelma li bija l-bnedmin salvaw li inti tagħti lil-midinbin it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll meta aħna tbedna minnek intreġġajt għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li hija Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu ħafedejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll f'dak il-lejl ħal kalċi waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabtek, għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stestajtna s-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi qaddej tiegħek minn ma jistħoqli, mal-Ispit kollha mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bledmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna hawn madwar il-mejda ta' ibnek frabta ta' mħabba mal-Verġin Qazza Marija u Malla, ma' San Giuseppe u mal-qaddisin kollha hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu flimkien faqda sieħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja tas-sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak nħallilkom is-slim, natikom is-slim tijaj. La tħares lejn dnubietna, istaħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li din it-qarbina mqazza tkun għalina ta' għajnuna u ta' salvazzjoni kemm fir-ruħu kemm fil-ġisem biex bil-grazzja tiegħek il-fejqan tagħna jkun sħiħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Nofru dan ir-rożarju għal dawk kollha li qegħdin ifittxu l-ken f'postijiet oħra, speċjalment dawk li fil-Baħar Mediterran isibu diffikultajiet kbar, nofru għal dawk li mietu l-bieraħ, jimietu f'dawn il-ġranet, koll tolbu għalihom u anki biex il-mulejja il-għajnuna il-dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jixtiequ ifittxu l-ken. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u jqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna, għalik jismat talbtana dak it-twilet talina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobitna ħarissa minnata l-infern, hu ġenna l-rwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna ħdubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kismat talbtana dak it-twilet talina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnata tal-infern. Hu ġenna l-rwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mperek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubita ħarisna min-nar tal-infern. Ħud ġenera l-wieħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħud ġenera l-wieħ kollha speċjalment dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta żidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art.
خبزنا ta' kuljum ħatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek li satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibberkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimrija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobitna ħarista minnant tal-infern. Kull ġener erbħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobitna bħalma naħfru l minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej mistriħ ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla tebba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imiktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba lil San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju, irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarries tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għalana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Parus kassismu taħħa, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.